Pjan ta' reġenerazzjoni ekonomika biex nipproteġu l-ħaddiema u x-xogħol. Qabel xejn bonġu l-għodwa tajba l kulħadd, grazzi li tinsabu magħna kemm dawk li qegħdin hawnhekk, il-ġurnalisti, kif ukoll lilkom li tissegwu fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni. Il-pjan ta' reġenerazzjoni ekonomika imħabbar mill-Prim Ministru Robert Abela nhar it-tnejn li għadda jirrifletti żewġ aspetti importanti. Għandek l-aspett tar-reżiljenza u l-aspett tas-sostenibilità. Meta pajjiż juża r-riżorsi tiegħu biex jagħmel pakkett ta' 900 miljun euro wara li jkun diġà investa miljuni oħra biex naturalment nkunu nistgħu nilqgħu għal din il-pandemija li ma laqtitx biss lil pajjiżna imma laqtet lid-dinja kollha, ċertament li dan jirrifletti pajjiż reżiljenti. Dan kollu nistgħu nagħmluh għax fis-snin li moddija kabbarna l-ekonomija u saħħaħna l-finanzi ta' pajjiżna. Dan il-gvern gburi li għandna pajjiż, għandna poplu, għandna finanzi u għandna ekonomija reżiljenti. Dan qed jippermettilna nagħtu dil-għajnuna lil ħaddiema u lis-settur kummerċjali f'pajjiżna. Il-poplu Malti ma jaqtax qalbu. Il-poplu Malti meta jkun hemm sfidi jidħol għalihom biex jirbaħhom u hekk qed nagħmlu. Dan il-pakkett ta' stimulu ekonomiku se jkun l-ixprun għall-ekonomija ta' pajjiżna biex nagħtu dik ir-rankatura meħtieġa fiċ-ċirkostanzi attwali. Naturalment da kollu minħabba l-pandemija li laqtet lid-dinja kollha. Però fl-istess ħin fil-waqt li nagħtu din l-imbuttatura l-ekonomija ta' pajjiżna qed nipproteġu lil ħaddiema u l-kondizzjonijiet tax-xogħol tagħhom f'ċirkustanzi li mhumiex faċli fuq livell globali. Però dan il-pakkett ta' stimulu ekonomiku huwa wkoll sostenibbli li jfisser li dawn il-miżuri nifilħu nagħmluhom. U nifilħu nagħmluhom mingħajr ma nagħtu peace sproporzjonat u mingħajr ma nitfgħu peace sproporzjonat fuq il-ġenerazzjonijiet futuri. ċertament li l-pajjiż qed jagħmel sagrifiċċji u qed jagħmel sagrifiċċji kbar meta qed nallokaw dawn il-miljuni kollha. Imma qed nagħmluh dan b'mod għaqli, qed nagħmluh b'mod għaqli kif infasslu din l-għajnuna, kif nagħtu din l-għajnuna, għajnuna li qed tkun targeted. Però fuq kollox dan il-pakkett ta' pjan ta' reġenerazzjoni ekonomika qed jippremja l-bżulija u qed jippremja x-xogħol. Tħanna f'din l-imxija tal-pandemija flimkien u flimkien qed noħorġu minnha. Dan hu suċċess ta' pajjiż wieħed ta' pajjiż maqut. Il-Gvern, is-sħab soċjali, il-ħaddiema, in-negozji, il-familji Maltin u Għawċin. U ta' dan il-Gvern huwa rekonoxxenti, aħna grati lejn kull wieħed u waħda minnkom li flimkien qed nagħmlu dan is-sagrifiċċju. Il-pakkett ekonomiku jgħin lil min għandu bżonn u jagħmel dan bħala katina waħda. Meta ngħinu lin-negozji nkunu qed ngħinu lill-ħaddiema. U bl-istess mod meta ngħinu lill-ħaddiema nkunu qed ngħinu lin-negozji. L-għan ta' dan il-Gvern sa mill-bidu tal-pandemija kien li insalvaw l-impjiegi u li niggarantulhom dħul adekwat lill-ħaddiema tagħna. Għalhekk huwa kruċjali li biex tgħin il-ħaddiem tgħin ukoll lil min ikun qed jipprovdi x-xogħol. Il-miżuri li ħadna kemm għall benefiċċju tal-imprizi kif ukoll tal-investiment fi spazji industrijali u fit-taħriġ tal-ħaddiema minn dawn kollha l-ewwel qabel kollox ser igawdu l-ħaddiema tagħna. U għaliex ser igawdu l-ħaddiema tagħna? Ser igawdu l-ħaddiema tagħna għax qed noħolqu u ser inkomplu noħolqu opportunitajiet ġodda għalihom. L-istess fejn jidħlu l-għajnuniet li qed jagħti l-Gvern lill-kumpaniji li bihom jistgħu jtejbu l-likwidità. Il-likwidità tal-kumpaniji li tant importanti anke f'dan il-perjodu. U l-fatt li l-kumpaniji tagħna ikollhom aktar likwidità għandha impatt ukoll fuq il-ħaddiema għax bekk inkomplu nipproteġu il-postijiet tax-xogħol u dħul tal-istess ħaddiema. It-titjib u
u t-tisħiħ tal-kundizzjonijiet tax-xogħol huwa prinċipju bażiku ta' dan il-Gvern u bdejna minn meta ingħatajna l-fiduċja l-ewwel darba wara s-sena 2013 naħdmu fuq dan il-prinċipju li jfisser li nsaħħu u ntejbu l-kundizzjonijiet tal-ħaddiema tagħna. U dana mhux biss b'din l-injezzjoni ta' 900 miljun euro, imma tajjeb li nfakkar li bħalissa għaddejjin ukoll bl-implementazzjoni tal-programm elettorali tagħna. U mhux biss, għaddejjin ukoll bl-implementazzjoni tat-tielet budget ta' din l-amministrazzjoni. U dan mingħajr ma ġew introdotti taxxi. Lill-familji, lill-ħaddiema u lin-negozji kontrarjament għal dak li konna mdorrijin bih fil-passat. Tajnihom biss u ma ħadnilhom xejn f'dawn is-snin. Kif kelli wkoll l-okkażjoni li ngħid ftit tal-jiem wettaqna 76% tal-manifest elettorali bejn wedijiet elettorali li huma mwettqa fl-intir tagħhom u wedijiet oħrajn li waslu f'punt tajjeb u avvanzat fit-twettiq tagħhom. F'dan il-manifest elettorali li wettaqna 76% minnu, insibu wkoll numru ta' wedijiet li huma fokati fuq il-ħaddiema. U ser insemmi xi eżempji minnhom. Dawn kienu fost uħud mill-miżuri li l-ħaddiema tagħna gawdew grazzi għall ħidma ta' dan il-Gvern. Naqqasna it-taxxa fuq l-overtime. Naqqasna l-income tax għal kulħadd. Żidna il-paga minima. Neħħejna t-taxxa fuq il-paga minima. U tejjibna l-kundizzjonijiet tax-xogħol f'setturi differenti. Però niġi lura issa għall-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika u ngħid x'joffri dan il-pjan għall-ħaddiema tagħna. Qabel xejn ħdimna biex kemm jista' jkun ma jingħataw sensi u lill-ħaddiema jkollhom dħul diċenti. U għalhekk daħħalna il-COVID Wage Supplement u għalhekk il-COVID Wage Supplement se tibqa' sa Settembru ta' din is-sena, speċjalment għas-setturi li huma l-aktar oqsma li direttament huma involuti u milquta. Li jfisser li għandek 800 euro fix-xahar għal kull ħaddiem għal dawk li huma full-timers u 500 euro fix-xahar għal dawk li huma il-part-timers. Hemm ukoll setturi oħra li se nkomplu ngħinu kif tħabbar fil-fatt mill-Gvern matul din il-ġimgħa ħajkun hemm xi tibdiliet, però din l-għajnuna tfisser 91 miljun euro li jmorru direttament għand il-ħaddiema tagħna, kemm dawk li huma full-time kif ukoll dawk li huma part-time. F'dan il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika ridna li l-ħaddiema ikollhom aktar flus fil-but. U għalhekk naqqasna it-tnaqqis ta' 7 ċenteżmi fuq kull litru tal-prezz u d-diesel. U dan huwa l-akbar tnaqqis li qatt sar fejn għandu x'jaqsam il-petrol u d-diesel. Ma waqafniex hemm, ħsibna f'dawk il-koppji li sfortunatament minħabba ċirkustanzi kellhom jipposponu il-tieġ tagħhom. U allura kellhom ibatu minn ċertu ċirkustanzi u telf ta' flus u qed ngħinuhom sa massimu ta' 2000 euro. Se nkomplu ntejbu l-benefiċċju ta' sostenn għal min għandu xogħol, dak li jissejjaħ l-in-work benefit. Dan huwa gvern li jemmen fix-xogħol. U għax nemmnu fix-xogħol inkomplu ninċentivaw lil dawk li jaħdmu. U allura dawk il-koppji li tnejn jaħdmu familja b'ġenitur wieħed kif ukoll familji b'ġenitur wieħed biss li jaħdem dawn ser inkomplu ntejbu l-in-work benefit kif propju tħabbar anki matul din il-ġimgħa u b'din il-miżura 3900 familja u medja ta' 6440 tifel u tifla se jibbenefikaw minn dawn ir-rati ġodda tal-in-work benefit u ma waqafniex hemmhekk. Se nagħtu wkoll suppliment speċjali ta' 250 euro għal kull familja li tirċievi il-benefiċċju tal-in-work. Ridna permezz ta' dan il-pjan ta' ġenerazzjoni ekonomika nistimulaw l-ekonomija fil-waqt li ngħinu lill-familji u ngħinu lill-ħaddiema. U għalhekk naqqasna it-taxxa, ir-rata tat-taxxa tal-boll fuq ix-xiri ta' proprjetà sa
400,000 € u tonqos minn 5% għal 1.5% fuq kuntratti li se jiġu ffirmati bejn id-9 ta' Ġunju u l-31 ta' Marzu tas-sena d-dieħla. Il-Gvern se jagħti wkoll ir-rivużjoni tat-taxxa lil 210,000 ħaddiem li ħadmu tul 2018 u din il-miżura se tiswa 11.5 miljun € u nfakkar li din hija miżura li tħabbret fil-budget għas-sena 2020. Ser inkomplu ninvestu fil-potenzjal tal-ħaddiem u f'min iħaddem. U għalhekk bħala parti mill-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika li tħabbar matul din il-ġimgħa, se ngħinu b'taħriġ għal ħaddiema għal kumpanniji li jħaddmu anqas minn 50 ħaddiem b'allokazzjoni ta' 5 miljun € fil-programm eżistenti ta' l-Skills Development Scheme. Ma waqafniex hawn, se nagħtu pjattaforma biex negozji żgħar jippromovu lilhom infushom waqt li se tingħata l-għajnuna lil prodott lokali b'investiment ta' 5 miljun €. Nemmnu bil-fatti fil-prodott lokali u għalhekk ngħinu wkoll b'mod tanġibbli biex il-prodott lokali inkomplu insostnuh. Miżura f'waqta li perswas li ntlaqgħat tajjeb ħafna minnkom kollha li qed tismawni. Hija il-voucher ta' 100 € għal kull persuna minn 16-il sena il fuq. Li l-impatt tagħha mhuwiex biss il-100 € li qed nagħtu għal kull persuna minn 16-il sena il fuq. Aħna nemmnu u aħna konvinti li din il-miżura ser ikollha wkoll impatt akkumulattiv. Dan il-voucher kif tafu jista' jintuża f'postijiet ta' akkomodazzjoni liċenzjati, ristoranti, jew negozji li fi xhur u l-ġimgħat li għaddew kienu magħluqa minħabba il-pandemija. Dan il-Gvern minflok jintaxxa qed jagħti l-flus lin-nies biex jonfqu fil-prodotti u fis-servizzi lokali. L-effett tagħha. Jiena nistieden lilkom ilkoll li taraw ftit issegwu dak li għaddej anke fuq il-medja soċjali u taraw l-inizjattivi li n-negozji qed jieħdu sabiex iħajru lill-pubbliku jerġa' jersaq lihom, ir-reklamar li qed isir. U għalhekk qed fuq din il-miżura partikolari li mhux biss l-effett fuq il-100 € li qed nagħtu għal persuni li għandhom minn 16-il sena l fuq, imma l-impatt akkumulattiv tagħha li se jagħti dik l-ispinta lill-konsum u lill-ekonomija f'pajjiżna. Ċertament li żewġ inizjattivi oħra li ntlaqgħu wkoll tajjeb huma dik ta' rifużjoni tal-kontijiet tad-dawl u s-sostenn fuq l-ispejjeż tal-kera. Dawn huma inizjattivi li se jħallu aktar flus lin-negozji tagħna li mbagħad ikunu jistgħu jgħaddu dawn ir-riżorsi finanzjarji li l-Gvern qed jagħti, qed jgħin fihom għand il-ħaddiema li issa bdejna resqin lejn in-normalità ġdida. Din il-miżura dawn tfisser dawn iż-żewġ miżuri flimkien 80 miljun € bejn ix-xhur ta' Lulju sa' Settembru ta' din is-sena. Hemm min qal li dawn il-miżuri li ħabbarna se jwasluna sa' Settembru. Dan mhux il-każ. U ħansemmi xi eżempji ta' minn dal-pakkett ta' riġenerazzjoni ekonomika ta' numru ta' miżuri li ċertament mhux se jifqu f'Settembru ta' din is-sena. L-in-work benefit hija miżura li se tibqa' għaddejja anke wara Settembru ta' din is-sena. It-tnaqqis fit-taxxa tal-boll li se tibqa' għaddejja wkoll wara Settembru ta' din is-sena. L-istess traħħis fuq il-prezz tal-petrol u tad-diesel se jibqa' għaddej anke wara Settembru ta' din is-sena. U l-investiment fil-infrastruttura industrijali li biex aħna nkomplu ngħinu ninċentivaw l-ekonomija u x-xogħol f'pajjiżna għandna programm addirittura għat 8 snin li ġejjin, altru mill-Settembru ta' din is-sena. Dawn huma uħud mill-eżempji li se jibqgħu għaddejjin ukoll wara Settembru ta' din is-sena. Però aħna fiduċjużi, aħna nemmnu li dan il-pakkett u dan il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika ser jagħti riżultati. Li jagħti riżultati fl-ekonomija ta' pajjiżna qed jippremja l-bżulija tal-poplu Malti u Għawċi
u nemnu u konvinti li l-ekonomija lokali se tieħu dik ir-rankatura li għandha bżonn. Però apparti li qed naħsbu f'ċertu aspett sa Settembru li ġej, wara Settembru jiġi Ottubru fejn f'Ottubru dan il-Gvern jippreżenta il-budget għas-sena li tkun ġejja. Il-budget annwali li qed inkomplu nimplementaw il-budget għal din is-sena, però f'Ottubru li ġej il-Gvern iħabbar il-budget għas-sena 2021. U allura naraw daw il-miżuri ekonomiċi x'kien l-impatt tagħhom. Naraw ukoll x'inhu importanti li nagħmlu għall-futur. Ċertament li l-budget ta' Ottubru ser jaħseb wara li nagħmlu l-evalwazzjoni meħtieġa fuq dawn il-miżuri kif sar f'kull fażi tal-pandemija. Forsi din hija xi ħaġa li ħadd ieħor ma jridx jifhem. Kull fażi tal-pandemija għandha il-fażi tagħha jittieħdu deċiżjonijiet wara li nagħmlu l-evalwazzjoni meħtieġa. Xi ħaġa li hija qalbi ħafna. Is-suċċess ta' dan li ksibna kien suċċess frott id-dialogu soċjali. Dialogu soċjali b'saħħtu li dan il-Gvern jemmen bisħieħ fih. Fil-fattu li l-ġimgħat li għaddew, issuktajna bil-konsultazzjoni li ma taqta' xejn kemm konsultazzjoni formali u ħafna konsultazzjoni wkoll informali. Konsultazzjoni formali li saret fih dan il-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali, l-MCSD, kif ukoll mal-korpi kostitwiti individwalment, inkluż ma' uħud mill-korpi kostitwiti li mhumiex parti mill-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali. Dan wassal biex konna kapaċi nsalvaw 100,000 impjieg, 100,000 persuna li baqgħet fil-post tax-xogħol tagħha. Dan huwa gvern li sema' u li finalment iddeċieda fl-interess nazzjonali u partikolarment fl-interess tal-ħaddiema. U għalhekk jiena nerġa' nirringrazzja f'isem il-Gvern lil dawk kollha li taw is-sem tagħhom biex illum ninsabu fil-fażi li wasanna biex issanna pjan ta' reġenerazzjoni ekonomika. It-triq il-qudiem kif se niżguraw bħala Gvern għad aħjar. Jien ngħid kif se niżguraw għad aħjar bħala poplu Malti u għawċi wieħed. Se nkomplu naraw kif nibqgħu inkunu sostenibbli fejn tidħol l-ekonomija. Biex b'dan il-pakkett ta' miżuri nwettquh mingħajr ma norbtu idejn u liedna u liedna. Dan huwa pjan ta' riġenerazzjoni li jimmassimizza r-riżorsi ekonomiċi sabiex nilħqu u noħolqu aktar postijiet tax-xogħol. Però fl-istess waqt inkomplu nimxu lejn is-sostenibilità ambjentali permezz ta' miżuri favur l-ambjent li l-istess pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika fil-fatt iħabbar. Minn dan il-ħaddiem igawdi kemm fuq il-post tax-xogħol kif ukoll barra minnu bħala ċittadin ta' dan il-pajjiż. Bħala Gvern se nkomplu nagħmlu l-aktar użu għaqli mill-flus tal-kontribwenti, jiġifieri mill-flus li jiġu mit-taxxi li aħna nħallsu, sabiex assistenza immirata u speċifika twassal għal investiment produttiv li jkompli joħloq xogħol sostenibbli u jiggarantixxi aktar flus fil-bwiet tal-ħaddiema. Se nkomplu ninkoraġġixxu mudelli u prattiċi tan-negozju li jkunu innovattivi biex nadattaw għar-realtà wara l-COVID-19. U bħala Gvern għamilna diskussjonijiet u se nkomplu nagħmlu diskussjonijiet ma' sħab soċjali fuq dan il-qasam. Se nkomplu nagħtu wkoll lodda meħtieġa lil dawk kollha li għandhom ir-rieda li jgħinu fir-reġenerazzjoni tal-ekonomija tagħna. Finalment flimkien ejjew inkomplu niggarantixxu s-suċċess ta' pajjiżna billi niżguraw is-suċċess tas-sezzjonijiet differenti li jiffurmaw il-komunità tagħna. Il-Gvern min ħaddem il-ħaddiema min jaħdem għal rasu aħna lkoll katina waħda. Is-suċċess tal-wieħed jiddependi fuq is-suċċess tal-ieħor. U għalhekk il-pakkett ta' miżuri li ħabbarna biex niġġeneraw l-ekonomija ta' lill-ekonomija ta' pajjiżna l-akbar injezzjoni ta' sostenn fl-istorja. U dan tfassal propju b'dan l-ispirtu biex niżguraw li għal kulħadd b'mod partikolari
għal ħaddiema tagħna ikonna għada aħjar. Naddu issa għal mistoqsijiet. Bonġo Ministru, Glenn Falzon minn Television Malta, għandi żewġ mistoqsijiet jekk jogħġbok. Id-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali kienet jinvestiga il-każijiet li kien hemm tal-ħaddiema torok tat-taka. Kien hemm xi eżitu mill-investigazzjoni illi saret u x'inhi triq quddiem dan ir-rigward. U t-tieni mistoqsija hi il-Gvern xi pjanijiet għandu biex jindirizza l-isfidi li hemm għal ħaddiema illi jaħdmu fil-privat fejn l-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom. Grazzi. Dwar it-tieni mistoqsija, ħaddiema li jaħdmu fil-privat. Okay. Grazzi Glenn. L-ewwel nett fuq daw il-ħaddiema tat-Taġa li hija kumpanija Torka, id-Dipartiment rid jara ftit x'inhi sitwazzjoni. Ġifieri bħala Dipartiment aħna igwidati mill-liġi tax-xogħol. U allura d-Dipartiment ma jistax joħroġ il barra mir-remit tax-xogħol. Kif nafu din hija kumpanija li daħlet f'kuntratt ma' kumpanija lokali, għandek ukoll relazzjoni bejn kumpanija Torka u subcontractor ta' kumpanija oħra Torka. Id-Dipartiment li għamel kien li ra ftit x'inhi s-sitwazzjoni, però as such investigazzjoni kwa investigazzjoni id-Dipartiment huwa obbligat li jimxi mal-liġi tax-xogħol ta' Malta u allura id-Dipartiment trid jara ftit x'inhi s-sitwazzjoni, però aktar minn hekk huwa marbut bil-liġi tax-xogħol u allura ma setax jiftaħ investigazzjoni propja. Għax inti irid ikollok ħaddiema li huma impjegati naturalment ma' kumpanija lokali. Fuq it-tieni mistoqsija tiegħek dwar il-prekarjat dan huwa gvern li daħal b'impenn kbir biex mill-2013 il hawn niġġieldu propju il-prekarjat. Miżura waħda li semmejt ukoll kienet dwar il-minimum wage biex aħna ma nħallux persuni għal aktar minn sentejn tlieta fuq il-minimum wage, u għalhekk żidna il-minimum wage propju anki wara patt soċjali li kien sar bejn il-Gvern u sħab soċjali biex ma nħallux ħaddiema fuq il-minimum wage għal numru ta' snin u fejn ħadd ieħor kien addirittura jintaxxa lil min ikun fuq minimum wage, dan il-Gvern mhuwiex jintaxxa lil min ikun fuq il-minimum wage. Però importanti li l-ġlieda tagħna fil-prekarjat titkompla. Għamilna ħafna u jonqos nagħmlu aktar u bħala Gvern impenjati li naraw li huma dawk il-pockets ta' ħaddiema li għadhom forsi f'xogħol prekarju jew inkella xogħol li mhuwiex jitħallas daqs il-kollegi tagħhom, dak li aħna nirreferu għalih bħala l-equal pay for equal work. U allura huwa importanti ħafna li bħala Gvern inkomplu u dik hija l-ħidma li qed nagħmlu biex naturalment nindirizzaw dawk il-pockets fejn il-problema tal-prekarjat jew inkella ta' ħlas li mhuwiex ugwali bħal ħaddiema oħra ikunu indirizzati. Kelli Peplo? Bonġu Ministru. Semmejt li bla dubju jekk xejn il-pandemija COVID-19 tefeddaw fuq l-importanza li jkun sostnut il-prodott lokali. Apparti il-miżuri mħabbra nhar it-tnejn li għadda il-Gvern jinsab f'pożizzjoni li ikompli b'din il-kampanja ta' promozzjoni tal-prodott lokali fi kwalunkwe settur. Grazzi. Grazzi, dan huwa punt importanti u naturalment aħna nemmnu fil-prodott lokali li jfisser li aħna nemmnu fil-ħaddiema li jagħmlu dan ix-xogħol. U għandek diversi ħaddiema, inkluż ħaddiema tal-artiġjanat li nfakkar li anke fil-ġimgħat li għaddew il-Parlament Malti ddiskuti liġi biex isaħħaħ propju s-settur tal-artiġjanat u hemm bżonn li nagħmlu aktar promozzjoni tal-artiġjanat Malti u li niddefendu l-artiġjanat Malti. U għalhekk il-liġi qed tagħmel propju dan ix-xogħol. Però bħala Gvern ukoll qed nagħtu inċentivi tangibbli biex aħna nkunu nistgħu ngħinu fil-promozzjoni tal-prodott lokali u x'inhu mhux biss l-artiġjanat imma anki prodott li l-art u anki s-sajjieda tagħna, ix-xogħol tas-sajjieda tagħna huwa importanti ħafna li aħna ngħinuh u għalhekk anki dan il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika qed jaħseb f'dan kollu biex inkunu nistgħu nkomplu nagħtu dik l-għajnuna u l-imbottatura b'mod tangibbli lil prodott lokali li nafu li naturalment kemm il-bdiewa u s-sajjieda tagħna ibatu ħafna biex ikonna prodotti lokali tajbin u ta' kwalità li ingawduhom aħna u li jgawduhom dawk li jiġu jżuruna li naturalment aħna nittamaw li issa anki wara li jiftaħ l-ajruport u għandna numru ta' destinazzjonijiet li se jkunu miftuħa jibdew ukoll jiġu nies iżuru lil dan il-pajjiż sabiħ tagħna. Aħna konvinti bħala Gvern li u kuntenti li ħabbarna dan il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika f'din il-ġimgħa, il-Prim Ministru Roberta Bela, ottimist u koraġġjużi. Inħarsu l-qudiem
biex flimkien bħala poplu wieħed noħorġu minn din il-pandemija, però ma nifqux hemmhekk. Għandna dan il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika li għandu jagħti imbuttatura lill-ekonomija tagħna u għandu jagħti s-serħan il-moħħ lil ħaddiema Maltin u Għawċin. Innomina persuna li hija ta' sapport għalik u għajdilha grazzi biċ-ċans li trebbaħa weekend break f'lukanda ewlenija f'pajjiżna. U int tista' tirbaħ voucher ta' 50 euro għal-ikla. Ibatilna SMS fuq 5061 5012 bl-isem u l-kunjom ta' min tixtieq tinnomina. Għal aktar dettall idħol fuq is-sit one.com.mt. Inizjattiva ta' One bis-sapport ta' Visit Malta.